Over budget b'madwar 20 miljun euro, miljuni illi qed jintefqu bla doċ minn flus il-poplu fuq avvenimenti, sponsors u affarijiet oħra ta' lussu bil-gvern qed irid iħallas il-kredituri u bl-MTA tbassar li tisboq il-budget allokat ta' sena jiġifieri 108 miljun euro b'21 miljun euro ieħor. Net News 2 wara nofsinhar għamel tentattiv li jsaqsi il-Ministru responsabbli minn din l-entità Clayton Bartolo iżda dan naqas milli wieġeb id-domandi tal-ġurnalisti biex bekk il-Gvern għadu qed iżomm iskiet totali dwar dan l-iskandlu ta' miljuni kbar li ntefqu mill-MTA. Ridna nsaqsu wkoll il-Ministru Bartolo dwar jekk hemmx investigazzjoni għaddejja brabta ma' dawn l-ispejjeż iżda l-Ministru għaddas rasu baqa' dieħel fil-Parlament mingħajr ma ndirizza lil ħadd. Kif mattu xejn dwar in-nefqiet fl-MTA? Fl-aħħar ġimgħat l-MTA talbet formalment biex jiżdidula l-fondi ħalli tħallas id-djun li għandha, madankollu s'issa dan il-budget addizzjonali għadu ma ġiex approvat fil-waqt li l-kju tal-kredituri qiegħed ikompli jiżdied. Nies li ilhom snin twal fiċ-ċivil ma jistgħux jifhmu kif l-ispejjeż tal-MTA sparaw daqshekk il fuq. Bil-Prim Ministru Robert Abela jidher li jinsab konxju tas-sitwazzjoni. Dwar din l-istorja bosta sorsi qrib l-MTA saħqu li parti mill-ispiża ċertament li marret biex tħallsu l-pagi tal-ħaddiema li daħlu fl-ajruport waqt l-eqqel tal-pandemija sabiex għamlu xogħol relatat mat-testijiet tal-COVID. Madankollu żgur dawn l-ispejjeż partikolari ma laħqux dawn l-xieren ta' miljuni ta' euro. L-istess sorsi saħqu mal-ġurnal l-ispejjeż intefqu fuq vjaġġi barra minn Malta, akkomodazzjonijiet lussusi, divertiment tal-istaff, kif ukoll avvenimenti esseġerati organizzati mill-istess MTA, budget li mar smerċ b'xejn anqas minn 20 miljun euro.